F'intervista mal-Prim Ministru Joseph Muscat li xandret it-tnejn wara nofsinhar fuq One Radio spikkat is-serenità li tkellem biha. Spjega kif huwa ħadd deċiżjoni li rreżenja anke wara li għadu jgawdi l-fiduċja tal-biċċa l-kbira tal-Maltin u l-Awċin. L-ewwel nett jien seren ħafna. Seren ħafna li ħadd id-deċiżjoni li kelli nieħu, ħatta mod li wara li tkellimt ma' sħabi, wara li tkellimt mal-grupp parlamentari kollu kemmu, ħadd pjaċir ħafna il-ħadd filgħodu li mill-ġdid il-grupp kollu esprima l-fiduċja fija u kienet laqa fejn kulħadd tkellem kif ħass għaluli dak illi iħossu għaluli illi hemm il-fiduċja fija. U dik għalija kienet kruċjali biex nieħu d-deċiżjoni b'serenità. Il-Prim Ministru saħaq kif huwa qed jerfa' responsabilità u uża l-kejl fuqu kif użah fil-konfront ta' sħabu. L-aħna huwa akbar mill-jiena, jien konvint minna, ġifieri dan mhux spiċċa kollox għax ħajspiċċa Joseph Muscat, le. Jien x-xewqa tiegħi illi naraw illi dan il-moviment u dal-partit jibqa' jikber. U nemmen li jista' jibqa' jikber, ġifieri, għaliex u hemmhekk hija wkoll waħda mir-raġunijiet għar-reżenja tiegħi illi nixtieq li nitgħabba jien bin-nuqqasijiet. Issa jekk kienu xtieji jew le rrilevanti għax kien hemm nuqqasijiet. Għamilna ħafna tajjeb ta' ġifieri imma għamilna nuqqasijiet ukoll. Dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja, Dr. Muscat qal li dan kien każ li ħadd ieħor kienet jgħid li mhu se jingħalaq qatt, iżda sostna li hu bħala Prim Ministru kien determinat li jingħalaq taħt it-tmexxija tiegħu. Dan għal kontrarju ta' dak li seħħ fil-qtil ta' Keren u Raymond Caruana, minkejja d-dikjarazzjonijiet li kienu saru minn ex-Prim Ministru li kienu se jissolvu. Dwar ir-riżenja tiegħu, Dr. Muscat spjega li f'dawn l-aħħar xhur din kienet dejjem f'moħħu. La ta' ħaġa u nemmina, ma nemminx l-ebda Prim Ministru għandu jdum iktar minn żewġ termini. Dik nemmina b'saħħa kbira. Hija kultura li daħlet fl-Istati Uniti, hemm uħud minn pajjiżi oħra li jagħmluha u naħseb li hija tajba ħafna. Ħadd m'għandu jibqa' mkaħħal mas-siġġu tal-poter. Dwar il-proċess għall-għażla ta' mexxej ġdid, Dr. Joseph Muscat qal li jrid jassigura li dan il-proċess ikun wieħed imparzjali. Tistennewx li Joseph Muscat ħajkun qed jgħid lid-delegati u lill-membri x'ikun hemmhekk ikollna diżastru u ma naqbilx magħha jien. Isma' nibbottija favur A jew B, mhux ħanagħmel dak ix-xogħol. Għax naħseb inkunu unfair ħafna mal-kandidati nnifishom u mal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru saħaq li jinsab ċert li minfloku hemm nies tajbin u validi ħafna u d-delegati u l-membri tal-Partit Laburista se jkollhom il-lussu li jħabblu rashom fl-għażla ta' mexxej ġdid ta' partit li għatfadallu mandat b'saħħtu biex ikompli jwettaq il-ġid għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.